Matul din il-katekesi tiegħi qegħdin nirriflettu dwar l-irwol tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tat-tiġdid tal-Knisja, fil-ħajja tagħna personali. Ekku, u tlaqna billi rajna li l-Ispirtu Santu l-inna irrid jaħdem fina kif ħadem f'Ġesu. Għax Ġesu meta sar bniedem, il-ħajja tiegħu fl-umanità tiegħu kien jiddependi għal kollox mill-Ispirtu Santu, di relazzjoni sabiħa bejn Ġesu u bejn l-Ispirtu Qaddis. Fil-fatti kemm infakkarkom ftitek kemm l-aspetti li s'issa rajna f'daw il-katekeżijiet, tlaqna birajna kif Ġesu ġie mnissel mill-Ispirtu Santu u minn Marja Verġni, hekk fl-umanità tiegħu Ġesu ġie mnissel mill-Ispirtu Qaddis u mill-Madonna. It-tieni punt li rajna huwa li l-Ispirtu Santu iwassal għall-għarfien ta' minnu Ġesu, mu speċjali rajna l-figura ta' Xmun meta l-Madonna u San Giuseppe preżentaw Ġesu fit-Tempju. Riflettejna dwar meta l-Ispirtu Santu niżel fuq Ġesu fi xmara Ġordan. Imbagħad rajna meta l-Ispirtu Santu mexxa lil Ġesu fid-deżert. Il-ħames punt rajna hekk Ġesu meta fis-sinagoga ta' Nazaret jitkellem mill-fatt li huwa konsagrat tal-mulej, allura rajna l-unzjoni tal-Ispirtu Santu fuq Ġesu. Is-sitt punt li rajna kien kif Ġesu fejjaq il-morda u keċċa xjaten bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Hekk is-seba' aspett li rajna il-Ġesu li jitlob imqanqal mill-Ispirtu Santu. Illum eżisti ser inkomplu naraw aspett ieħor. L-Ispirtu Santu eżistijaj hekk ir-rol li kellu fil-passjoni ta' Ġesu. U dan hemm sentenza fl-ittra lil Lut li nixtieqek li riflessjoni qasira nibnuha fuqha. L-ittra lil Lut kapitlu 9 minn vers 13 sa vers 14. Jgħidilna hekk. Jekk id-dem tal-mossu tal-gniedes u l-irmiet tal-oġla mraxxax fuq dawk li huma mnitsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, kemm aktar id-dem ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla. Jista' jnadda fil-kuxjenza tagħkom mill-lemin mejjed biex taqdu lill-Alla l-ħaj. F'dan iż-żewġ sentenzi tal-ittra lil Lut eżistej li huma profondi ma nistgħux nidħol hekk f'katekeżi dwar dak li qed tgħid l-ittra lil Lut f'dan il-mument, il-qawwa tad-dem ta' Kristu, x'jiġifieri Kristu huwa vittma, issa id-dem imraxxax fit-Testament il-Qadim tal-mos u tal-gnieders l-effett li kellu, mhux ħaniħtlu f'dan il-kuntest, però li nixtieq l-enfasi li nagħmel huwa dan il-kliem tal-awtur tal-ittra lil Lut. Id-dem ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja l-Alla. Hawnhekk f'dis-sentenza qasira f'dil-frażi għandna sigriet tan sabiħ. Ġesu offra lilu nnifsu lill-Alla fuq is-salib. F'dan il-kuntest l-awtur tal-ittra lil Lut qed jitkellem il-passjoni ta' Ġesu, hemmhekk fejn Ġesu xerred demmu. Hawnhekk qed jgħidilna l-awtur tal-ittra lil Lut li Ġesu il-passjoni tiegħu, l-offerta tiegħu fuq is-salib jagħmilha bl-Ispirtu ta' dejjem. Referenza għall-Ispirtu Santu. Eżistijaj, jekk l-Ispirtu Santu akkumpanja lil Ġesu f'kull mument, anka fil-passjoni tiegħu l-Ispirtu Santu jakkumpanja lil Ġesu. Ġesu x'kienet l-offerta li jagħmel fuq is-salib? Kienet l-offerta tar-rida tiegħu. Illi jgħid iva totali għall-imħabba tal-missier anka waqt li l-bniedem qiegħed jiġħdu. U Ġesu id-batija kollha umana u spiritwali, emozjonali, psikoloġika, morali li għaddi minna eżistijaj fil-passjoni kollha, Ġesu din jgħixha fil-qawwa tal-Ispirtu u permezz tal-Ispirtu joffriha lill-missier. Hawnhekk eżistijaj tiftiħna għajnejna hekk orizzonti sbieħ fil-ħajja spiritwali tagħna, fil-miċja tagħna fl-Ispirtu. L-ewwel ħaġa eżistijaj tgħinna nifhmu għaliex aħna nistgħu niċċelebraw l-Ewkaristija.
Għaliex dak li Ġesu offra fl-Ispirtu Santu fuq is-salib, fl-Ispirtu ta' dejjem, huwa fl-eternità. U fil-qudiesa aħna x'namlu? Fil-qudiesa eżistijaj ishom iż-żmien u l-ispazju jispiċċaw. U bil-qawwa tal-qudiesa aħna nerġu nidħlu f'dak li Ġesu għamel 2000 sena ilu. Jew mod ieħor, dak li seħħ 2000 sena ilu fuq is-salib isir preżenti issa. Mhux jirrepeti ruħu. ċerti ħutna evanġeliċi protestanti eżistijaj hekk ma jifhmux eżattament x'inkunu qegħdin ngħidu aħna bħala nsara kattoliċi. Jgħidu aħna nerġu nirrepetu is-sagrifiċċju ta' Ġesu fis-sagrifiċċju tal-Qudiesa. Din mhijiex vera. Il-Knisja qatt m'għalmet hekk, ma nerġgħux nirrepetu. Imma huwa s-sagrifiċċju wieħed ta' Kristu, l-għotja totali ta' Kristu fuq is-salib estiża fi żmien fil-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz tal-Ewkaristija. U propju huwa l-Ispirtu Santu eżisti li fil-Qudies idaħħalna f'din l-offerta ta' Kristu. Għaliex Ġesu l-offerta tiegħu għamilha fl-Ispirtu tibqa' dejjem. Għalkemm saret fi żmien, però toħroġ barra miż-żmien. Għaliex Ġesu din għamilha fl-Ispirtu Santu. U allura aħna fil-Qudies bil-qawwa tal-Ispirtu tal-Alla nistgħu neħtlu fis-sagrifiċċju ta' Kristu. U din eżistijaj tagħtina tagħlim oħra. Li anke aħna bħal Ġesu kull ma noffru l-Alla l-Missier fl-Ispirtu Santu għandu valur ta' eternità. Qatt ħsibniha din. Meta aħna nitolbu fl-Ispirtu, maqlin mill-Ispirtu mhux hekk affarijiet umani tagħna. Dak li għamel l-Ispirtu huwa għall-eternità, għandu l-karattru tal-eternità. Dak li għamel li jsir fl-Ispirtu Santu m'għandux il-karattru ta' issa, l-immanenti, issa dal-mument biss, illum, imma fl-eternità. Meta jiena nitlob imqanqal fl-Ispirtu tal-Alla, dak huwa fl-eternità. Meta jiena nħobb fl-Ispirtu Santu dik li mħabba hija l-eternità. Il-predikazzjoni, il-kelma li ħarġet fl-Ispirtu dik hija l-eternità. U allura nibqgħu nibbenefikaw minnha eżistijaj. Kemm hu sabiħ li aħna eżistijaj bħal Ġesu ngħixu kollox fl-Ispirtu, inkluż anke t-patija tagħna, anke l-mumenti ibsa fil-ħajja tagħna. Ġesu l-offerta tiegħu fuq is-salib jagħmilha fl-Ispirtu Santu. U dina eżistijna rawa ċara. L-Ispirtu Santu għalkemm ma jissemmix b'mod dirett fil-passjoni ta' Kristu, però huwa preżenti f'qalb Ġesu kontinwament. Nafu eżistijaj rajna f'katekeżi oħra kif Ġesu it-talb tiegħu kien immexxi mill-Ispirtu. Allura meta nikkontemplaw il-Ġesu fil-Ġetsemani eżistijaj, Ġesu minn fejn jsab dik il-forza fl-umanità tiegħu jereq l-araq tad-demm, jitlob mhux li rid jien trid inti, għall-forza tal-Ispirtu li sostnit l-umanità ta' Ġesu fil-mument tal-Ġetsemani. Allura hemmhekk għandna l-Ispirtu qed jaħdem eżistijaj fil-ħajja ta' Ġesu fit-talb li mbagħad jibqa' jsostnih matul il-mixja kollha tas-salib. Saru qegħdilna li Ġesu fil-Ġetsemani telab b'ħerqa ikbar, dik il-ħerqa ikbar minn fejn ġiet. Huwa l-Ispirtu li jaħdem f'Ġesu li jsostnih. Dak li jitsampaw l-Ispirtu jiena fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Hekk forsi f'dak il-mument ta' djufija, għax fid-batija hija djufija anke fl-umanità ta' Ġesu. Hemmhekk jiġi sostnut ukoll fl-Ispirtu. Allura eżistejju aħna anke aħna fid-battijiet tagħna ejjew ngħixuhom kompletament hekk fil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Kif Ġesu għex fuq is-salib bil-qawwa tal-Ispirtu. Imbagħad eżistejju aspett ieħor tar-rwol tal-Ispirtu Santu fil-ħajja ta' Ġesu hija r-reżurrezzjoni ta' Kristu, il-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu. L-ittra l-Rumani, kapitlu 8, vers 11, tgħidilna hekk San Pawlu. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jammar fikom,
Alla stess li qajjem il-Kristu mill-imwiet, qajjem għal-ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Ħanerġa' naqraw eżisti. Ittra Rumani, chapter 8, verse 11. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem il-Kristu mill-imwiet, iqajjem il-ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Hawnhekk għandna żewġ affarijiet importanti ħafna, waħda l-ħajja ta' Ġesu u l-oħra l-ħajja tagħna. Il-qawm mill-imwiet eżisti meta naqraw b'attenzjoni t-Testament il-ġdid, f'mumenti għandna li Alla, ġifieri l-Missier smajniha issa, li qajjem il-Kristu mill-imwiet. Mumenti smajniha issa għandna wkoll jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jammar fikom, mela l-Ispirtu Santu, mela l-Missier qajjem il-Ġesu mill-imwiet. L-Ispirtu Santu qajjem il-Ġesu mill-imwiet. U mbagħad għandna wkoll f'mumenti oħrajn li Ġesu qam bil-qawwa tiegħu għax iwalla mill-imwiet, mill-mewt. Din eżisti tgħinna nifhmu inħarsu ftit lejn ir-reżurezzjoni ta' Ġesu, ir-rebħa totali ta' Ġesu fuq il-mewt, fuq id-dnub, fuq ix-xitan, ir-reżurezzjoni tiegħu. Tgħinna eżisti narawha li qatt ta' Trinità. U di importanti nirriflettuha fil-profond għax ħafna drabi il-qawmin ta' Kristu mill-imwiet irbat neħbis ma' Ġesu. Ma rajniex is-sem tal-Missier u s-sem tal-Ispirtu Santu meta t-Testament il-ġdid fil-Bibbja jurina li l-qawmien ir-reżurezzjoni huwa qatt trinitarju. Il-Missier qajjem il-Ġesu. Ġesu jqum bil-qawwa tiegħu għax iwalla u l-Ispirtu jqajjem il-Ġesu. Mela hawnhekk qegħdin naraw eżisti li dan l-Ispirtu Santu f'dan il-moment ta' riżurazzjoni wkoll huwa involut mod li aħna iva ma nistgħux nifhmu perfettament kif, però Pawlu jirċievi di rivelazzjoni ċara li l-Ispirtu Santu qajjem il-Kristu mill-mewt. U Pawlu din jgħidha mbagħad b'implikazzjoni għalina. Jekk l-Ispirtu li qajjem il-Ġesu mill-mewt jammar fikom, dan se jqajjem ukoll il-ġisem tagħkom mill-mewt. Dak li Pawlu u l-argument tiegħu li qed jgħidilna. U allura din eżistijaj, aħna rridu nirrealizzaw. Aħna wkoll se nqumu mill-mewt bil-ġisem, mhux dan il-ġisem u kif inhu. San Pawl fil-Korintin kapitlu 15 jgħid l-ewwel ittra, aħna niżiraw dan il-ġisem isek qed tiżra żerrija. U mbagħad titla' siġra. Mela dan il-ġisem jinżera fl-art fil-mewt fid-difna tagħna. Però mbagħad jitla' ġisem ieħor. Bħalma s-siġra hija f'kontinwazzjoni maż-żerrija. Imma s-siġra mhix iż-żerrija, imma f'kontinwazzjoni magħha. Hekk il-ġisem li se jkollna meta aħna jiġi Ġesu dal-ġisem jirxoxta, mhuwiex dan il-ġisem eżattament li għandek fuqek bħalissa, però huwa ġisem trasfigurat mibdul fl-Ispirtu tal-Alla, bil-qawwa tal-Ispirtu tal-Alla. Bħalma kien il-ġisem ta' Ġesu li qam il-mewt, bħalmu l-ġisem tal-Madonna llum glorifikata. Allura hawnhekk eżisti qed naraw allunka din ir-rabta. Din ir-rabta bejn Ġesu bejn l-Ispirtu fil-qawmien, però hija rabta anke magħna. Jekk dan l-Ispirtu jammar fina, l-Ispirtu Santu se jqajjem il-ġismek mill-mewt. Nistgħu napprezzaw aħna dil-preżenza tal-Ispirtu Santu ġewwa fina. Nistgħu napprezzaw li ġisimna huwa tempju tal-Alla ma nagħmlux bih li rridu. Nistgħu napprezzaw di fil-profondità mill-qalb. Li aħna wkoll għandna din l-esperjenza intima tal-Ispirtu li kellu Ġesu. Għala għajnejk għal ftit momenti ħijoti. Dan ġismi huwa t-tempju tal-Ispirtu, hija dan ġismek hija uħti. Dan il-ġisem li inti bih tista' tfaħħar l-Alla, dan il-ġisem li bih inti tista' tidneb. Dak huwa t-tempju tal-Ispirtu. Dak huwa l-ġisem qattis, mammet, midlug biż-żejt tal-griżma fil-Mawmudija, fil-griżma tal-Isqof u aħna s-saċerdoti fl-ordinazzjoni presbiterali tagħna. Dan se jqum mill-mewt bħal Ġesu. U l-Ispirtu Santu li se jirxu xtaħ. Araw kemm l-Ispirtu Santu eżistej jħossib il-ġisimna. Għat realizzajtuha li l-Ispirtu Santu irid jħossib ġismek u dmir li għanna li nieħdu ħsieb il-ġisem tagħna xi huwa tempju tal-Ispirtu. Let's do it. Jum il-qalb.
L-10 aspetti sistijaj li se nkomplu jekk nikkontemplaw ftit mela rajna llum il-preżenza tal-Ispirtu fil-passjoni ta' Ġesu, il-preżenza tal-Ispirtu fil-qawmin ta' Ġesu, issa ħanaraw il-preżenza tal-Ispirtu Santu fit-tluħ ta' Ġesu fis-sema. Fl-Atti tal-Apostli, chapter 1, verse 9, kapitlu 1, vers 9, l-Atti tal-Apostli jgħidilnek. Wara li qal dan, huma jħarsu lejh kien meħud il-fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Dan huwa dettall eżistij żgħir li huwa ħafna importanti meta nġu biex nikkontemplaw il-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-ħajja ta' Ġesu. Sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Mela Ġesu jiġi maħud il-fuq u tiġi din l-isħaba u Ġesu f'din l-isħaba jiġi maħud u jisparixxi minn quddiem l-Apostli. Din l-isħaba xi tfisser? Din l-isħaba eżistijaj fil-Antik Testament hija s-sinjal tal-preżenza ta' Alla. Is-sħaba illi imxiet mal-poplu Ludi fl-imkien mal-kolonna tan-nar. Is-sħaba u l-kolonna tan-nar huma sinjal tal-preżenza ta' Alla. Din is-sħaba eżistijaj insibuha f'mument ieħor f'rabta ma' Ġesu li hija fit-trasfigurazzjoni. Fit-trasfigurazzjoni għandna il-missier illi jitkellem, l-iben li jiġi mibdul, imma l-kliem jinstema' meta tiġi sħaba li hija sinjal tal-Ispirtu Santu. Dik is-sħaba hija sinjal tal-preżenzi tal-Ispirtu Santu. Mela nistudan il-vers hekk mod sempliċità, ħanirġu naqrawh dan il-mod. Wara li qal dan huma jħarsu lejh kien maħud il-fuq u l-Ispirtu Santu ħadulhom minn quddiem għajnejhom. Ġesu mela eżistijaj jiġi glorifikat fiħdan il-missier issa ħajmur lura ant il-missier fl-Ispirtu Santu bħalma l-inkarnazzjoni isseħħ bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Anka it-tluħ jekk Ġesu ġi fostna bil-qawwa tal-Ispirtu imur lura fil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U din eżistijaj sabiħa raw kif Ġesu relazzjoni mal-Ispirtu hija kontinwa. U ma dal-punt nixtieq naqqat punt ieħor, il-punt 11, jekk ir-relazzjoni bejn Ġesu u l-Ispirtu li għandu propju x'jaqsam ma' dan mat-tluħ ta' Ġesu fis-sema. L-atti jikompli, meta dak rajna vers 9, nista' naqra vers 10 u 11, jikompli jidinnek. Wara li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad qalulhom: Irġiel tal-Galilea, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Aħna eżistijaj bħala Knisja qegħdin nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi. Dik li ngħidula t-tieni miġja ta' Kristu, il-parusija. Huwa importanti ħafna eżistijaj ħafna drabi aħna isna nsejna li qegħdin nistennew il-Ġesu jiġi. Aħna qed nistennew il-Ġesu jiġi, int li int Nisrani, int qed tistenna il-Ġesu jerġa' jiġi. Din ngħiduha f'kull quddiesa wara l-konsagrazzjoni, meta s-saċerdoti jgħiddanu l-misteru tal-fidi u aħna nwieġbu inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Aħna x'qed nagħmlu fil-Knisja? Qed nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi fost affarijiet oħrajn. Ngħiduha fil-quddies, imma verament nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi il-Maranatà. Dak tfisser Maranatà, ejja mulej Ġesu. Issa interessanti Ġesu kif se jerġa' jiġi, hawnhekk rajnih kif mar. Is-sħaba għattitu minn qudiemhom u ħaditu. Ġili anke naraw stampi ta' Ġesu ġej lura fuq is-sħaba. Fis-sena tal-ġiblow konna nkantaw song, il-ġiblow tas-sena 2000. Forsi ġiri uħed minnkom semawa. Araw ġej rikeb fuq is-sħab. Araw ġej rikeb fuq is-sħab. Tisħaba li Ġesu qiegħed depicted li ġej fuqha. X'inhi? L-Ispirtu Santu. Bħalma Ġesu
Tarant il-missier fl-Ispirtu Santu jiġi lura it-tieni miġġija ta' Ġesu se sseħħ ukoll fil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Tantu hekk li l-Apokalissi eżisti li l-eluq tiegħu jgħidilna l-arusa għall-Knisja. U l-Ispirtu u l-arusa jitolbu ejja. Mela, Ġesu eżisti se jiġi lura kif mar, mela se jiġi lura fil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu qed iħejji l-Knisja biex tilqa' lura l-Kristu. Kemm sabiħa. Kemm sabiħa eżisti. Ġesu jiġi lura it-tieni miġġija tiegħu ħaseħħ fl-Ispirtu. Però mhux biss it-tieni miġġija ta' Ġesu, mela l-ewwel miġġija meta Ġesu ġie fostna permezz ta' Marija ġie permezz tal-Ispirtu Santu. It-tieni miġġija meta Ġesu jerġa' jiġi se jiġi permezz tal-Ispirtu Santu. Però anke kull darba li Ġesu jiġi llum il-ġurnata jiġi permezz tal-Ispirtu Santu. Ewwel ħaġa naraw fl-Ewkaristija. Fl-Ewkaristija fil-Qudiesa ma sseħħx biss bil-kliem tas-saċerdot li jgħid il-kliem tal-konsagrazzjoni, imma qabel il-kliem is-saċerdot jitlob biex jinżel l-Ispirtu Santu fuq il-ħobs u l-inbit. Mela dak li jġib il-preżenza Ewkaristika ta' Ġesu hija l-Ispirtu Santu flimkien mal-kliem tas-saċerdot. Mhuwiex is-saċerdot waħdu. U mhux l-Ispirtu Santu waħdu, xi kuntant aħna minna enfasi wisq fuq il-kliem tas-saċerdot biss. Li ċertament irridu nenfasizzawh mingħajr il-kliem tal-konsagrazzjoni tas-saċerdot m'għandniex l-Ewkaristija. Però mhux il-kliem tal-konsagrazzjoni tas-saċerdot biss, isu xi kliem maġiku, huwa flimkien mal-preżenza tal-Ispirtu tal-Alla. Mela eżisti naraw li anke Ġesu kull darba li jiġi mhux biss fl-ewwel miġġija, mhux biss it-tieni, ma kull miġġija li Ġesu jagħmel fl-Ewkaristija u anke kull darba li Ġesu jiġi jżur ir-ruħ tagħna b'mod spiritwali. Ġesu jiġi jżurna fl-Ispirtu Santu. Ma kull darba li aħna ngħidu xi ħaġa spiritwali eżisti fil-Knisja rridu noqogħdu attenti x'qed nifhmu. Spiritwali ma tfissirx xi ħaġa li mhijiex materjali, fejna fien, plattaġin u ħaġa materjali. Meta niġu ħaġa spiritwali, mhux qegħdin jiġri ħaġa li m'għandix materja. Għalina meta ngħidu pereżempju il-ħajja spiritwali, meta ngħidu kemm hija mara spiritwali, kemm hu raġel spiritwali, kemm hu tifel spiritwali, kemm hu saċerdot spiritwali, x'qed nifhmu biha? Jiġifieri huwa bniedem tal-Ispirtu tal-Alla. Fil-Knisja spiritwali dak li huwa l-Ispirtu Santu. Allura anke f'dal kuntest aħna għandna tradizzjoni fil-Knisja Kattolika li nagħmlu tqarbina spiritwali. Li hija talba sabiħa b'xi mod nitolbuha b'dan il-mod, no? Li inti turi l-Ġesu li tixtieq tirċivih sagramentalment, ma tistax tirċivih, allura tirċivih spiritwalment. Jiġifieri tirċievi il-Ġesu bix-xewqa tiegħek imma permezz tal-Ispirtu Santu. Ġesu jiġi għandna dejjem fl-Ispirtu Santu. U din hija sabiħa eżisti. Ġesu jiġi jżurna dejjem fl-Ispirtu Santu. Permezz u l-Ispirtu Santu li jagħtina dejjem il-Ġesu fit-talb tagħna, fil-ħajja tagħna ta' kuljum, f'kull mument tal-mixja tagħna. Għalhekk eżistijej, hekk illum rajna dan il-Ġesu fil-misteru l-Ispirtu Santu fil-ħajja kollha ta' Kristu, fil-misteru f'dan aspett ieħor naraw f'katekeżi oħra, imma dan il-mument tant sabiħ, tant qawwi. L-Ispirtu Santu kif inhu preżenti fil-tbattija u l-passjoni ta' Ġesu, l-Ispirtu Santu preżenti fil-qawmin ta' Kristu mill-mewt, l-Ispirtu Santu preżenti f'Ġesu tas-sema u l-Ispirtu Santu preżenti fit-tieni miġġija ta' Ġesu. Jalla eżistijej nikbru, mhux f'devozzjoni li l-Ispirtu Santu, isna biex nżidu talba lilu, nikbru f'ħajja fl-Ispirtu Santu, ħalli nkunu bħal Ġesu fil-mixja tagħna u nesperjenzaw dak kollu li l-Ispirtu Santu wettaq fi Kristu.